Inċident mhux tas-soltu li ħoloq konġestjoni kbira ta' traffiku kmieni it-tnejn filgħodu wara li żiemel waqa' għoli ta' żewġ solari fi triq Michel Anton Vassalli fl-Imsida fil-parti li twassal lejn l-Università ta' Malta. Il-każ seħħ għal ħabta ta' 8:15 ta' filgħodu bi żiemel imut fil-post. Ma li seħħ il-każ immedjatament waslu numru ta' pulizija mill-Assa tal-Imsida, uffiċjali tat trasport Mulza u kif ukoll numru ta' veterinari li ppruvaw jagħtu l-ewwel assistenza li żiemel li iżda rriżulta li miet mad-daqqa meta waqa' fi triq. Sa issa għadu mhux magħruf x'wassal biex dan iż-żiemel spiċċa waqa' żewġ solari. Nies li kienu fiż-żona fil-ħin li fih seħħ dan l-inċident għaluna li kien b'xorti tajba li żiemel ma spiċċax fuq xi karozza, speċjalment f'dak il-ħin partikolari meta mill-Imsida jkunu qed jgħaddu diversi vetturi. Iż-żiemel tneħħa mill-post f'ħin qasir sabiex it-triq infetħet immedjatament għat-traffiku. Jidher li l-pulizija tikomplu investigaw dan il-każ u jaraw id-dinamika ta' kif seħħ eżatt. Bħalissa għaddejja wkoll ħidma simili mill-uffiċjali tal-Animal Welfare. Din mhux l-ewwel darba li sfortunatament żiemel miet fit-toroq Maltin b'wieħed mill-aħħar inċidenti ikun fl-2018 meta fit-triq San Franġisk fil-Florjana żiemel spiċċa waqa' waqt li kien qiegħed iġorr karozzi.